Waqt is-seduta parlamentari tal-erba fil-għaxija, Franco De Bono is-sokta bil-kritika qawwija fil-konfront ta' Richard Kakia Caruana. Jiena nerġa' nsemmi l-ixu tal-Konkatedral ta' San Ġwan waqt insemmiha. Għax anki hemmhekk din qed nitkellmu fuq class action u mhux class action u kellek diversi setturi tas-soċjetà illi qamu kontra dil-ġennata isterika u nsensata ta' Richard Kakia Caruana illi ħaffer ħofra daqsiex barriera quddiem il-Konkatedral. Franco De Bono kien beda l-kritika kontra Richard Kakia Caruana illi mhux biss huwa r-rappreżentant tal-gvern fi Brussell, iżda wkoll strateġista ewlieni tal-gvern li jattendi laqgħa tal-kabinet fuq il-Facebook tiegħu. Franco De Bono staqsa jekk l-aġir ta' Richard Kakia Caruana kienx normali. Tajjeb naraw naqra profili psikoloġiċi tan-nies ukoll jekk nibdew insiru esperti fihom, speċjalment fejn kellek biċċa ta' xogħol bħal din illi qajmet tista' tgħid il-popolazzjoni kollha kontrija. Li tħaffer meta taħseb fuqha kważi kważi anke tibda tgħid imma da x'inhu normali. Sa dan it-tant Franco De Bono estenda l-kritika ħarxa tiegħu fil-konfront tal-assistent personali tal-Prim Ministru Edgar Galea Kurmi. Fuq il-paġna tal-Facebook tiegħu Franco De Bono kiteb li kien għadu kif ra l-film The Pianist. Film illi skont Franco De Bono jittratta l-krudeltà ta' kif wieħed jisraq l-umanità u d-dinjità tal-persuni, kif ukoll dak kollu illi kisbu f'ħajjithom mod leġittimu. Fl-istess waqt jissuġġerixxi lil Edgar Galea Kurmi sabiex jara dan il-film. Fil-Parlament Franco De Bono irrefera wkoll għal dan iżda ma semmix lil Edgar Galea Kurmi. Jien ħadimt fl-Awli matul dawn it-tnax-il sena, qatt ma ħdimt fil-Legal Aid, bdejt waħdi u dejjem ħdimt jien. U forsi l-expectations tiegħi għax hawn min irid isu jiddettan għax ikunu l-expectations ta' dak li jkun. U biex tissodisfa ruħek jew biex ma tissodisfax, jiena dak niddeċidi jien.